Il-problemi fl-edukazzjoni m'għandhomx jinħbew daqs li kieku mhumiex hemm, imma għandhom jiġu individwati u indirizzati. Għaldaqstant fl-aħħar 10 xhur il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol beda jaħdem fuq numru ta' inizjattivi biex jissaħħaħ dan is-settur. Għal dan il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo f'konferenza tal-aħbarijiet fejn tkellem dwar ir-riformi li għaddejjin u li qed jiġu ppjanati fil-qasam edukattiv. Li fil-primarja diġà għandna tfal li jidhru ċari li għandhom problema biex jikbu u jaqraw mhux aċċettabbli. Allura qed nieħdu sensiela ta' miżuri biex it-tfal tagħna jitgħallmu aħjar. Fosthom li konna skejjel iċken, fosthom li dak li ma jirnexxielhomx jitgħallmu fil-primarja naraw kif se nagħmluhom fis-sekondarja għalhekk id-dħul tal-middle schools u anke biex it-tfal jitgħallmu aħjar permezz li jkunu flimkien il-bniet u s-subien. Il-Ministru Bartolo tenna li f'Malta un att ta' tfal u żgħażagħ li jitilqu mill-iskola qabel jispiċċaw l-istudji tagħhom, kif ukoll studji juru l-istudenti Maltin qed ibatu f'ċertu suġġetti. Għaldaqstant qed jittieħdu għatt inizjattivi fosthom programmi ta' Tagħlim Alternattiv fejn studenti tal-5 sena sekondarja li ma jpoġġux għall-eżamijiet jiġu offruti programm differenti li jħeġġiġhom ikomplu l-istudju. Il-Ministru żied jgħid li fis-sistema edukattiva kif inhi bħalissa ninsistu li tfal b'abiltajiet differenti nagħlmuhom u neżaminawhom bl-istess mod, bir-riżultat li madwar 55% tal-istudenti fis-sekondarja mhux qed jagħmlu l-eżamijiet jew ma jġibux is-6 eżamijiet neċessarji tas-sekk. Għaldaqstant qed issir ħidma biex studenti jkunu jistgħu jitgħallmu permezz ta' studju iktar prattiku, kif ukoll qed jiġu kkunsidrati iktar suġġetti vokazzjonali. Tkellem ukoll dwar l-introduzzjoni tal-koedukazzjoni fl-iskejjel sekondarji li huwa ppjanat li jiġi implementat fuq medda ta' 6 snin. Saħaq li l-koedukazzjoni mhijiex esperiment, hekk kif din is-sistema tintuża mad-dinja kollha b'suċċess kif ukoll fl-iskejjel privati f'pajjiżna. Żied jgħid li kull kulleġġ għandu r-realtà tiegħu u kull realtà qed tiġi indirizzata skont il-bżonnijiet li ġġib magħha.